Fil-katekezi tagħna llum xtaqt nitkellem u nirrifletti ftit magħkom eżis tiegħi fuq il-figura tas-saċerdot fil-ħajja tal-komunità Nisranija. Nixtieq nagħmel dan raġuni partikolari li fid-dijoċesi tagħna qegħdin niċċelebraw jum is-saċerdot. Allura jkun f'postu jkun xieraq illi nagħmlu ftit riflessjonijiet fuq il-figura tas-saċerdot fil-ħajja tagħna bħala nsara. Ekku l-ewwel ħaġa li nixtieq ngħid fuq dan hija ir-rabta tas-saċerdot mal-komunità. Is-saċerdot ma nistgħux nifhmuh lil minn dik li l-komunità Nisranija. Is-saċerdot isib postu, isib l-identità tiegħu, isib il-għan tas-sejħa lil mulejja millu, isib il-għan tal-missjoni tiegħu fih dan il-komunità Nisranija u mhux mingħajrha. Biex nifhmu min hu s-saċerdot, irridu nifhmu min il-komunità Nisranija. F'kelma waħda min hi l-Knisja. Il-Knisja hemm tliet aspetti partikolari li aħna nistgħu nħarsu leha. Il-Knisja hija il-poplu ta' Alla, il-Knisja hija il-ġisem ta' Kristu, il-Knisja hija it-tempju tal-Ispirtu Santu. Hija l-mod biex ngħidu hekk trinitarju kif aħna nħarsu lejn il-Knisja. Il-poplu li l-missier jiġbor flimkien, dan il-poplu huwa il-ġisem mistiku ta' Ġesu, jiġifieri poplu mhux mingħajr liben, imma liben huwa r-ras ta' dan il-ġisem u l-membri kollha jiffurmaw parti minn dan il-ġisem. U dan il-ġisem huwa maqut flimkien huwa tempju tal-Ispirtu Qaddis fejn l-Ispirtu Santu jammar. Fih dan din l-immaġni eżistieta dak li hija l-Knisja, nistgħu nifhmu allura mbagħad il-figura tas-saċerdot. Is-saċerdot fih dan il-poplu ta' Alla, fih dan din il-komunità, għandu missjoni partikolari x'jaqdi b'risq il-komunità l-ewwel u qabel kollox. Il-missjoni tas-saċerdot nistgħu narawha taħt tliet aspetti partikolari. Is-saċerdot huwa il-mexxej. Huwa dak li imexxi il-komunità. Importanti jeżisti li aħna nħarsu lejn is-saċerdot iva bħala dak li qiegħed imexxina, dak li qiegħed jiggwidana. Mhuwiex tant hu li jmexxi, imma Kristu bħala r-raj il-kbir li jmexxi permezz tiegħu. Primarjament dan hu r-rol tal-isqof fih dan il-komunità Nisranija u s-saċerdoti bħala kollaboraturi tal-isfijiet, kollaboraturi tal-isqof, jgħinu lill-isqof fit-tmexxija tal-merħla avdata fidejh. Jekk aħna eżistijaj nitkellmu mis-saċerdot bħala dak li huwa gwida lina, bħala dak allura illi imexxina, irridu nagħmlu mistoqsija lil nfusna. Aħna kemm aħna lesti illi nħallu is-saċerdoti tagħna ikunu rajja tagħna, ikunu gwida għalina. Kemm is-saċerdoti qed inħalluhom ikunu ta' dawl għalina fid-deċiżjonijiet li aħna nieħdu. Ikunu ta' dawl għalina meta aħna niġu biex nagħtu direzzjoni il-ħajja tal-komunità parrokjali. Ċertament dan mhix biex mistoqsija li rridu nagħmlu aħna kif inħarsu lejn is-saċerdoti illi nħalluhom imexxuna. Mistoqsija li anke aħna s-saċerdoti rridu nagħmlu lil nfusna waqt li qed niċċelebraw jum is-saċerdot. Kemm aħna qegħdin nkunu verament mexxejja skont il-qalb ta' Ġesu. U allura rridu naraw lil nfusna jekk aħna l-istil ta' tmexxija tagħna jiġbaħx l-istil ta' tmexxija Ġesu illi jagħti ħajtu għall-merħla tiegħu. Li ma jinqedix bil-merħla imma jagħti ħajtu għall-merħla.
Kemm aħna saċerdoti illi t-tmexxija tagħna fil-parroċċi tagħna, fl-qdiet, fil-komunitajiet, il-movimenti ekleżjali, kemm hija tmexxija maquda mal-fema, mal-ħsieb, max-xewqat, mad-direttivi tal-isfijiet fid-djoċessi tagħna u tal-Knisja Universali maquda ħaġa waħda mal-Papa. Għaliex jekk il-poplu ta' Alla għandu jħalli lilu nnifsu jiġi mmexxi mir-rajja tiegħu is-saċerdoti maqudin mal-isfijiet, dan jimplika r-responsabbiltà li l-isfijiet u s-saċerdoti għandna flimkien fit-tmexxija ta' dan il-poplu, kemm qed naqdu din il-missjoni tagħna b'ħafna għaqal, erf, umiltà u ubidjenza lejn il-kelma tal-Alla u lejn dawk li jgwidawna fil-Knisja. Dan jissarraf anka fl-iktar pariri sempliċi komuni li aħna nagħtu. Min hawn joħroġ lis-saċerdot biex imexxi ma jmexxix skont il-ħsibijiet tiegħu, imma jmexxi skont il-ħsibijiet u l-femiet ta' Kristu u dawk li lilhom mogħtija tmexxija ta' Knisja, Pietru s-suċċessur tiegħu. Aspetti ieħor eżistijej tal-ħajja tas-saċerdot fih dan il-komunità huwa dak li jaqdi fil-kuntest liturġiku. Is-saċerdot illi ħanejdu hekk janima, jimmedja il-grazzja tal-Alla, jiġifieri permezz tiegħu taslinna din il-grazzja u jiena neħtlu f'din ir-relazzjoni mal-Alla permezz tas-sagramenti li Ġesu ta' il-Knisja tiegħu. Allura hemm diversi sagramenti li huwa s-saċerdot biss li jista' jkun il-medjatur permezz tiegħu nirċievu din il-grazzja. Mod partikolari is-sagrament ta' rikonċiljazzjoni u s-sagrament tal-Ewkaristija. Imbżonn eżisti li aħna nħarsu lejn is-saċerdoti bħala strument ta' grazzja fil-ħajja tagħna. Din l-immaġni li l-grazzja tal-Alla li hu jagħtina permezz tal-Ewkaristija u tal-qrar, mhux biss ma' dawn iż-żewġ sagramenti b'mod partikolari, jagħtina permezz tas-saċerdot. Ma nistax ma nsemmix dan il-moment il-Qaddis Franġisku minn Assisi. San Franġisk kien jgħix fi żmien meta fil-ħajja tal-komunità nisranija n-nies ma jkunux iħarsu tajjeb lejn is-saċerdoti. Ma kunux iħarsu lejhom tajjeb minħabba 3 nuqqasijiet prinċipali li kien hemm fil-ħajja tal-Knisja fi żmien San Franġisk. Saċerdoti kienu magħrufa għal 3 nuqqasijiet partikolari. Waħda li amministraw is-sagramenti għal flus, l-oħra kienet involviment politiku f'min ikun saċerdoti u wisqof, u l-oħra kienet l-imġiba ta' relazzjonijiet mhux f'posthom ma' nisa. U ma' affarijiet eżistijej li kienu fi żmien San Franġisk li ġabu diversi nies kontra l-Knisja, waslu movimenti li ħarġu kontra l-Knisja, kontra s-saċerdoti, saħansitra kienu jipritkaw pubblikament kontra l-qassisin u kienu jgħidu l-sagramenti li jagħtu dawn l-qassisin u mhix validi. San Franġis ta' Assisi bil-maqlub joħroġ jipritka ħafna dwar il-bżonn tas-saċerdot fil-ħajja tagħna u li nirrispettaw is-saċerdot anka jekk nafu l-iżbal tiegħu x'inhu. Anka jekk nafu id-dnub tiegħu b'mod pubbliku x'inhu. San Franġisk kien jgħid li hu kelli jidher li San Lawrenz diaknu martri li San Franġisk kellu ħafna devozzjoni lejh. U jkun hemm saċerdot midneb, l-ewwel imur insellem is-saċerdot midneb u mbagħad imur insellem il San Lawrenz. Għaliex dan kollu eżisti? Għax Franġisku fehem kif jgħidilna huwa stess illi Ġesu jagħtina lilu nnifsu l-Ewkaristija biss permezz tas-saċerdot. Anka jekk kienu saċerdot midneb. U naħseb eżisti din l-immaġni tas-saċerdot fi żminijietna anka b'nuqqasijiet li ġieli nisimgħu b'mod pubbliku. Faċilment l-immaġni tas-saċerdot tiġi oskurata. Però aħna nħarsu mhux lejn id-dnub tas-saċerdot imma lejn il-grazzja li hemm fis-saċerdot. Ċertament dan ma jfissirx illi żbalji li jsiru kollox għandu jgħaddi jibqa' dej qisu mu qed jiġri xejn. Kulħadd irid jerfa' ir-responsabbiltajiet tiegħu u fejn għandhom jittieħdu deċiżjonijiet jibsa għandhom jittieħdu
anka jekk iweġġaw. Però ma rridux inħallu li ċirkustanzi tas-saċerdoti ibeduna l-bogħod mis-sagramenti. Kemm tiltaqa' ma' nies jgħidulek Fader, m'għadniex imur inqerjien għax dak is-saċerdot li ħatafni, għax kisirni, għax saqsini żejjed fil-qrar. Ma mmurx il-qudies għax dak il-qassis boring, għax idejjaqni jippriedka, għax ma nifhmu xejn, għax inkollu jitkellem fuq affarijiet li m'għandhom xejn x'jaqsmu mal-Vanġelu. Eżisti, huma veri dawn il-kummenti li ġieli nsibuhom, smajnihom diversi drabi. Ċertament mhumiex affarijiet tajbin, però żgur is-soluzzjoni ma tinsabx li minħabba xi nuqqasijiet tas-saċerdoti aħna nitilqu l-ħajja tal-Knisja u l-ħajja tas-sagramenti. Jiena b'mod sempliċi ngħidilhom, inti jekk tmur għand tabib ma joltokx ma tmur għand l-ebda tabib ieħor. Inti jekk tmur għand beautician u ħadet xi żball ma tmur għand l-ebda beautician oħra. Inti jekk tmur għand tax-xahar u ħadet lek żball fix-xahar x'tagħmellek? Tibqa' xahrek ma tmissux aktar jew ma tmurx għand hairdresser ieħor? Naħseb illum il-koll nagħmlu għażliet tagħna, anka f'nies li ma joqtunix, infittxu nies li jkunu qed joqtuna. U naħseb li anka fil-ħajja spiritwali tagħna. Ġala darba jeżistu daw iċ-ċirkustanzi illi forsi insibu saċerdoti li mhux dejjem jiġbduna lejn Ġesu, però dejjem nistgħu nfittxu saċerdoti illi forsi lilna jolqtuna u jiġbduna lejn Ġesu. Qed nagħmel dan mhux biex noqogħdu nagħmlu xi klassi ta' saċerdoti, imma qed nagħmel dan biex nagħmel enfasi illi m'għandniex inħallu xi nuqqasijiet ta' xi saċerdoti ebeduna l-bogħod minn Ġesu u mis-sagramenti tiegħu. Għax is-saċerdot għandu dan ir-rol fil-ħajja tagħna. Is-saċerdot eżistijej x'jiġifieri li aħna nirċievu s-sagrament tal-qrar minn għandu. Ċertament ifisser dak li aħna nifhmu b'mod normali li is-saċerdot jaħfrilna d-nubiet tagħna. Però nixtieqkom inħarsu li ftit minn dan id-dawl. Is-saċerdot huwa dak li jakkumpanjana fid-djufija tagħna. Is-saċerdot huwa dak li jimxi magħna fil-mixja tad-dnub tagħna, fil-mixja tal-grazzja tagħna. Is-saċerdot huwa dak li aħna nistgħu naqsmu d-djufija tagħna miegħu għaliex mhux qiegħed hemmhekk biex jalqilna l-bib fiċna, imma qiegħed hemm biex fid-djufija tagħna ikun sinjal tal-preżenza ta' Ġesu. U allura l-qrar m'għandux ikun mument ta' qrara u daqshekk, imma għandu jiżviluppa f'mument ta' mixja mas-saċerdot. U min aktar mis-saċerdot jista' jifhem id-djufija tiegħek? Għaliex is-saċerdot hu stess huwa bniedem midneb. Is-saċerdoti aħna niżdajfa, aħna għandna bżonn immorru nqerru, aħna għandna bżonn nirċievu l-maghfra. Aħna saċerdoti nies midinbin. Għandna l-grazzja tagħha taħdem fina, però mid-djufija tagħna wkoll. Eżisti meta aħna nqarru, aħna nintaqgħu ma' nies li huma dajfa bħalna. Però bħalna qed ngħinuhom biex jirċievu l-grazzja tal-maghfra u l-esperjenza ta' Ġesu. Dan tfisser tmur tqer, tirċievi l-maghfra ta' Ġesu imma tħalli s-saċerdot il-Knisja fil-persuna tiegħu takkumpanjak fil-mixja tad-djufija u grazzja tiegħek. Aħna mmorru niċċelebraw l-Ewkaristija, il-Qudiesa. L-saċerdot fi għandu rol partikolari però mhuwiex kollox. Għax il-Qudies mhix tal-qassis, il-Qudiesi tal-komunità. U allura hawnhekk it-tnejn li aħna rridu nagħmlu mistoqsija. Kemm il-komunità li tiċċelebra l-Ewkaristija u kemm is-saċerdot li jippresedi iċ-ċelebrazzjoni tal-Ewkaristija. Min-naħa tagħna s-saċerdoti ma rridux nagħmlu l-Qudies tagħna. Ma rridux nagħmlu l-affarijiet kif joġbu lilna, aħna qegħdin hemmhekk b'servizz tal-Knisja u lejn il-poplu tagħha mhux għalina nfusna. Ma nistax jiena nagħmel il-ħinijiet tal-Qudies pereżempju biex jiena nkun komdu, jiena qiegħed hemm għall-poplu tagħha. Ma jistax jiena niċċelebra l-Qudies m'iniex preparat għax il-Qudies mhix għalija ma l-oħrajn. Ma nistax jiena nagħmel ir-rid bil-Qudiesa u nagħmel ir-rid fil-Qudiesa għax il-poplu tagħha għandu dritt għal dak li Alla tagħ fil-Qudiesa. Mela aħna għandna r-responsabilità tagħna eżisti bħala saċerdoti. Però anke l-komunità għandha r-responsabilità tagħha. Meta aħna nitfgħu il-pis kollu fuq is-saċerdot, inkunu qegħdin nonsu. Għaliex kull membru tal-komunità irid jerfa' l-pis u r-responsabilità tiegħu għal dak li l-Ewkaristija. Ħafna drabi tintaqa' ma' nies li jgorru kontra l-qassisin, però permettuni ngħidilkom ħaġa fejn tidħol qudies.
Xi kultant kemm tkun boring b'kelma li jużaw is-saċerdoti, però nixtieq nuża l-komunità sħiħa. Meta tkun qed tiċċelebra l-qudies u ftit li xejn iwiġbuk, mhux speċjali f'qudies ta' tiġijiet u funerali. Tħossok qed tiċċelebra l-qudies waħdek, issa qed tixbed karrettun. Faċli n-nies igorru huma, però tistgħu tifhmu dan xi jħalli f'qalb is-saċerdot illi qiegħed iwassal din il-bxara din l-aħbar u ma jsibx dan ir-rispons minn dan il-komunità. It-tnejn li aħna eżistijej. Forsi faċli ħafna nikkritikaw is-saċerdoti u ġustament xi drabi, però għandna bżonn nduru anke lejna bħala komunità sħiħa u naraw kif aħna qegħdin inġibu ruħna x'responsabbiltà qegħdin nerfgħu fiċ-ċelebrazzjoni tal-Ewkaristija. Is-saċerdot mela għedna l-ewwel dak li jmexxi l-poplu tal-Alla, is-saċerdot huwa dak li jakkumpanja u jimmedja l-grazzja tal-Alla, u speċjali fis-sagramenti, u s-saċerdot huwa dak li hu l-profeta fih dan il-komunità. Mu speċjali s-saċerdot huwa dak li jrid ixandar il-kelma ta' Alla. U dan nixtieq nagħmel enfasi ħafna fuq. Fl-Antik Testament iktib tal-Malakija jidinna li l-poplu tal-Alla mis-saċerdot jistenna kliem il-ħerf. Is-saċerdot irid ikun bħal Kristu li n-nies kienu jigranfaw miegħu biex jisimgħu il-kelma. Eżistijej. X'qed nistennew u x'qed nippretendu mis-saċerdoti tagħna. Mis-saċerdoti tagħna la għandna nistennew li jkunu dawk li qogħdu jorganizzaw il-coffee mornings, il-high teas, il-fundraising, huma ministeri fil-Knisja għadihom persuni oħrajn. Is-saċerdot għandna nistennew minnu mhux li jagħmel it-tombli, mhux li jbieħ il-lotteriji, mhux li jmur joqgħod jiġbor il-flus bib mingħand in-nies. Is-saċerdot għandna nistennew minnu li jagħtina l-kelma ta' Alla kif inhi u kif infissra mill-Knisja. Mis-saċerdoti mhux l-idejat tagħhom irridu nfittxu, imma Ġesu xejdilna. Is-saċerdot huwa dak li rid iwassal il-kelma ta' Alla kif inhi lill-poplu ta' Alla. Huwa dak li rid jimmedja, huwa dak li rid ifissirha billi jgħixha huwa stess u jsir għaddej tal-kelma, ministru tagħha, xut tal-kelma bl-eżempju u bil-kliem tiegħu stess. Meta kienet l-aħħar darba li mort sibt saċerdot u għetlu Fader, spjegali dis-silta mill-Vanġelu għax ma stajtx nifhimha. Kemm infittxu s-saċerdoti biex jagħtuna l-kelma. Eżistijej, is-saċerdoti maħniex counselors. Is-saċerdoti mhux rol tagħna li noqogħdu nagħtu terapija psikoloġika. Hemm min għandu dik il-missjoni f'dan is-soċjetà ċivili u anke fil-Knisja ta' min iberika u jifaħħarha. Però aħna l-ewwel qabel kollox aħna dejjem biex inwasslu l-kelma ta' Alla. Dik hija tagħna. Aħna nistgħu nitradixxu l-kelma ta' Alla jekk ma nxandruhiex. Anka skittana xi drabi bħala saċerdoti jista' jkun tradiment. Huwa importanti fuq xi aħna nippritkaw. Huwa importanti ħafna fuq xi aħna ma nippritkawx. Hija responsabilità maħbubin tiegħi tagħna bħala saċerdoti li intom għandkom dritt għalija ħuti lajċi. Li aħna mis-saċerdoti m'għandniex għażla x'nippritkaw mill-Vanġelu. Aħna jridu ngħixu l-Vanġelu nippritkaw b'mod sħiħ. U nonqsu meta jkun hemm temi mill-kelma ta' Alla li aħna ma nippritkawx dwarhom. Faċilment nippritkaw affarijiet mill-kelma ta' Alla li n-nies jieħdu pjaċir jisimgħuhom. Imma kunu nonqsu jekk ma nippritkawx dak li n-nies ma jridux jisimgħu. Xi drabi jista' jkun ma nippritkawx għax aħna stess ma nimnux, għax aħna stess ma ngħixux dik il-kelma ta' Alla, għax aħna għandna dubji tagħna. U jekk aħna nkunu nista' dubju kif ħansaħħu l-ħutna fil-fidi. Jekk aħna ma ninnamrawx mal-kelma bħala saċerdoti, kif ħanġelu l-poplu ta' Alla jidħol fin-namur mal-kelma. Jekk aħna ma nibnux ħajjitna fuq il-kelma ta' Alla bħala saċerdoti, kif ħaninu l-bqija tal-komunità tibni l-ħajja tagħha fuq il-kelma ta' Alla. U allura importanti eżistijej. Itolbu għas-saċerdoti li il-kelma ta' Alla ssir il-ħobżna ta' kuljum għalihom fil-veru sens tal-kelma. Tolbu għas-saċerdoti li jifmu jintrabtu b'rabta sħiħa mal-kelma. Ġesu huwa magħna permezz tas-saċerdot. Is-saċerdot kif issejjaħlu Knisja huwa Kristu ieħor. Fis-saċerdot huwa Kristu li jmexxina.
Fis-saċerdot huwa Kristu li jagħtina l-grazzja tiegħu. Fis-saċerdot huwa Kristu li jagħtina l-kelma tiegħu. Importanti eżisti li aħna narfu nibnu relazzjoni ġusta, tajba, qaddisa, nisranija mas-saċerdoti tagħna. Kemm nagħtu ħin lis-saċerdoti tagħna biex jitolbu. Qatt ħsibna li aħna responsabbli li nagħtuhom il-ħin li jitolbu. Kemm nagħtu ċans lis-saċerdoti ma jtabbewx pisijiet żejda li mhux xogħolhom, mhux il-ministeru tagħhom fil-Knisja. Kemm aħna lesti li ngħinu l-ħajja tal-komunità, inneħħu ċerti pisijiet minn fuq ir-rajja tagħna noħduhom fuqna, ħalli s-saċerdot ikun jista' jgħix dak li għandu jagħmelu. L-apostli fil-Knisja ħadu deċiżjoni ħafna drastika. L-għajnuna lill-foqra pereżempju wafqu djakni biex jagħmluha huma, u l-apostli qalu aħna il-sejħa tagħna hija li nippritkaw u li nitolbu. Huma żewġ pilastri tal-ħajja tas-saċerdot, it-talb u l-predikazzjoni. Imma rid ikollu ħin għalihom. Jekk jitabba b'ħafna affarijiet oħrajn li m'għandux għalfejn jagħmelhom huwa għaliex m'hemmx min jgħin fih dan il-komunità nisranija, allura aħna nkunu qegħdin intelfu s-saċerdoti tagħna. Min-naħa l-oħra dan huwa impenn anke għalina s-saċerdoti li nitalmu niddelegaw l-oħrajn, li nafdaw il-ħutna l-lajċi. Mhux għax inti kappellan tagħmel kollox int, mhux għax inti l-qassis tal-parroċċja tagħmel kollox inti. Dak huwa nuqqas min-naħa tagħna wa sfiduċja f'ħutna l-lajċi li mhix fosta, żgur mhijiex is-sens tal-Knisja. U allura hemm bżonn anke bidla fina s-saċerdoti fil-mod kif aħna mmexxu u nimmaneġġjaw il-parroċċji tagħna, l-qdiet il-movimenti dak li aħna fih. Is-saċerdot mhuwiex kollox fih dan il-komunità nisranija. Il-missjoni l-mulejta lill-Knisja b'mod sieħ, is-saċerdot għandu funzjoni partikolari u indispensabbli iva fil-Knisja ma mhijiex kollox. Allura importanti sistija li rridu nibnu relazzjoni bejna u s-saċerdot mal-poplu talla b'mod illi nagħtu l-ispazju għal xulxin għal karizmi differenti lil mulejjati fih dan il-komunità nisranija. Inħeġġiġkom eżistiji sabiex waqt li qegħdin niċċelebraw jum is-saċerdot fid-djoċesi tagħna, nikbru fl-għarfien ta' minnu s-saċerdot. Inħobbu s-saċerdoti tagħna. Inkunu ġenerużi mas-saċerdoti tagħna. Ġenerużi fit-talb għalihom, ġenerużi fl-għajnuna materjali għalihom, għal-ħajja tagħhom. Inkunu ġenerużi fl-għajnuna lill-parroċċji tagħna biex inħaffu ċerti piżijiet lis-saċerdoti tagħna. Inkunu ġenerużi magħhom fuq kull livell, fuq spiritwalment u materjalment. Ejjew inħobbu s-saċerdoti, ejjew naqbżu għalihom, ejjew nkunu sinċira magħhom, ejjew nkunu fil-verità, ejjew nkunu tajnuna vera. Fuq kollox jew nitolbu l-Madonna, ommi s-saċerdoti, ħalli titlob għas-saċerdoti tagħna, ħalli l-mulejja tina s-saċerdoti qaddisa. Għax jekk is-saċerdot ikun qaddis, il-poplu talla ikun qaddis. F'dan id-dawl u f'dan l-ispirtu, nixtieq nistidninkom għal laqgħa tat-talb li ħankunu qegħdin norganizzaw fis-6 ta' Diċembru, fis-7:30 ta' filgħaxija fil-Knisja ta' Indwili. Is-6 ta' Diċembru 7:30 ta' filgħaxija il-Knisja ta' Indwili il-Kapuċċini ġewwa Raħal Ġdid. Nitolbu eżistijaj anka f'dan iż-żmien, żmien l-Avvent, nitolbu għas-saċerdoti tagħna, nitolbu ħafna lil Marija biex tqaddes is-saċerdoti tagħna u f'dawn il-laqgħat ukoll nitolbu għall grazzja tal-konverżjoni, tal-fejqan spiritwali f'dawk kollha li jkunu preżenti u l-familjari kollha tagħna. Jalla eżistijaj nieħdu dal-impenn, nitolbu bisħiħ għal-qdusija tas-saċerdoti tagħna ħalli l-mulej ikompli jbierek il-parroċċji tagħna, id-djoċesi tagħna anka b'vokazzjonijiet ġodda qaddisa ħalli l-qudiem il-poplu talla ikollu min imexxih, min iqazzu u min jitilmaw bil-kelma ta' Ġesu. Jekk nagħmlu dan, il-mulej jagħtina slem.